Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddefenda l-aġir tal-Gvern fil-kwistjoni tal-bastiment Sea-Watch 3 li għamel kważi 3 ġimgħat bejn sema u ilma b'49 persuna abbord. Waqt li kienet jindirizza attività politika fil-każin laburista ta' Ħażabbar, Muscat qal li faċli li wieħed iparla minn wara keyboard. Għalli il-Gvern ma jistax jisma' minn min jgħid li għandna nħallu n-nies barra u lanqas ma jista' jisma' lil min jgħid li għandna ndaħlu lil kull min jiġi b'dajsa. Ma sibniex is-soluzzjoni maġika għal Joseph Muscat. Il-Prim Ministru ftaħar li Malta fost l-20 pajjiżi li klassifikaw bħala pajjiż li għandu demokrazija sħiħa u qal li l-mira tiegħu ili Malta tkun fit-top 10. U tkellem ukoll dwar reklamazzjoni tal-art. Il-mexxej laburista ċaħat li se ssir reklamazzjoni tal-art fil-kosta il-barra mix-xajra, iżda ma skludix li se ssir reklamazzjoni tal-art. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali f'Mejju li ġej u qal li bħal kull elezzjoni il-Partit Laburista jibda bħala l-underdog. Fis-qarrija l-Partit Nazzjonalista qal li jekk Joseph Muscat irid li pajjiżna jkun mat-top 10 ta' l-Ewropa fid-demokrazija kif qal għandu jara li l-istituzzjonijiet ma jibqgħux ikunu maħkuma mill-Gvern immexxi minnu. Għandu jara li l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija ma jkunux hemm biex jobdu l-ordnijiet mogħtija lilhom. Jekk irid li d-demokrazija f'pajjiżna tiffunzjona, Joseph Muscat għandu jara li l-Avukat Ġenerali jgħaddi kopja sieħa tal-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġejja lill-Kap tal-Oppożizzjoni. Dan biex l-Avukat Ġenerali ma jibqax iwaqqaf lil kap tal-Oppożizzjoni milli jaqdi dmirijiet skont il-kariga li għandu bil-Kostituzzjoni, ittemm l-istqarrija.